Il-festa tal-imnarja għandha eruq li jmorru lura mijiet ta' snin. Fattur li forsi ma nbidel qatt huwa dak li din il-festa sservi ta' vetrina għal ħidma tal-bidwi u tar-raħħal. Din is-sena mhix se tkun eċċezzjoni għax għal nhar il-Ħadd u Tnejn hemm imħejji programm mimli attivitajiet. Programm li jikkonsisti minn diversi avvenimenti fosthom reenactments, wirjiet, marċi, żfin u għana. Is-Segretarju Parlamentari għall-Agrikoltura Rodri Galdes qal li bil-mod il-mod din il-festa terġa' titqajjem fuq tagħha wara li bdiet titlef il-popolarità tagħha. B'differenza mis-snin ta' qabel, il-kompetizzjonijiet se jinbidlu f'wirjiet bil-ħsieb li kulħadd jiġi premjat. U daħħalna kunċ ġdid biex nħeġġu aktar nies jipparteċipaw. Allura, apparti li wessajna l-parteċipazzjoni, żidna wkoll il-premijiet tal min jipparteċipa biex ikollu wkoll tifkira tal-festa tal-imnarja ta' kull sena. It-tema ta' din is-sena se tkun li mgħoddi fi żminijiet tal-lum. Galdes sostna li l-imnarja 2015 se tkun opportunità biex il-bdiewa l-konsumaturi ikunu jistgħu jersqu iktar lejn xulxin. Ser tkun opportunità biex il-bdiewa r-raħħala jersqu lejn il-konsumatur u jippromovu l-prodott lokali tagħhom. Naħseb jiena ser tagħti lok biex mhux biss il-familji Maltin jiġu jċelebraw f'din il-festa tal-imnarja ma fl-istess ħin ukoll igawdu il-kuluri tal-agrikoltura Maltija. Is-servizz tal-Park and Ride għal din l-attività se jkun disponibbli mill-infetti u se jiswa €50.